Maria Luisa Scicluna rebħet il-Premju Nazzjonali għal Volontarjat 2019 għal ħidma bla waqfin tagħha mal-Fondazzjoni Oasi Fawdex. Maria Luisa ilha twettaq xogħol volontarju mal-Oasi għal dawn l-aħħar 23 sena fejn ilha minn dakinhar tagħti faraġġ u kuraġġ lil diversi familji li jħabbtu wiċċhom mal-vizzju tad-droga. Maria Luisa waqfet grupp ta' madwar 60 volontier biex kontinwament jagħtu appoġġ lil din il-fondazzjoni. Fit-tmiem iċ-ċerimonja hija qalet li l-volontarjat sar parti minn ħajjitha. Il-volontarjat hija xi ħaġa li tik ħafna sodisfazzjon u ħafna fulfillment għaliex inti tara l-bżonn tkun qed tgħin il-ħaddieħor u at the end of the day tik rewarding ħafna. Il-premju għal volontiera żagħżugħa ingħata lil Gabriella Meli li tagħmel xogħol volontarju mal-Girl Guides Malta. Il-volontarjat dejjem għamiltu bil-qalb għax nieħu gost nagħmlu għax ħassejt li ħadd ħafna lura minnu bħala sodisfazzjon u bħala kontribut lill-komunità. Ma għamiltux biex nieħu l-ebda premju u xejn in return imma naħseb li huwa xi ħaġa li l-ebda job ma jista' jtik. Il-premju tal-għaqda volontarja ngħata lil Migrant Offshore Aid Station waqt il-premju għall-kumpanija ngħata lill-kumpanija Tangiers International għas-sosten li tagħti lill-għaqdiet volontarji u li jaħdmu f'ambjent ta' periklu. Il-President ta' Malta George Vella qal li l-volontarjat huwa pilastru kbir u ferm importanti fis-soċjetà tagħna u li dan jaqgħad in-nies billi jneħħi s-sens ta' solitudni u jsaħħaħ is-sens ta' komunità fl-individwu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal li l-Gvern qed jaħdem bi sħiħ biex jgħin lil dawn l-għaqdiet. U allura rridu naraw li jkunna sistemi fejn ikun hemm aċċessibilità għal fondi fejn ikun hemm aċċessibilità għal numru ta' skemi oħra illi joħorġu minn żmien għal żmien min-naħa tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.